L-Arċidioċesi ta' Malta u l-Provinċja Maltija tal-Ordni tal-Karmelu temmew il-proċess li bih il-Provinċja Karmelitana etta d knisja Parrokjali fi Flerdeli u l-Kumples għannes maħali l-Arċidioċesi ta' Malta għall-użu pastorali tal-istess parroċċa. mit li ġej il-kura pastorali tal-parroċċa ta', ta Flerdeli ser ta', ta taħt il-responsabilta' diretta tal-Kleru Dioċesan. L-Arċis Offar xikluna ħatar l-Dunderin Paċ bħala Amministratur Parrokkjali ta' din il-Parroċċa li t-iġbor fija madwar 2600 persona. Monsignor Arċis Offar ringrazzja l-Ordni Karmelitan għal tan snin ta' hidma pastorali f'din il-Parroċċa.